l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L'imħabba. L-imħabba. Kim din il-kanzunetta li fl-1972 il-kantant ikona tal-mużika Maltija Joe Kutajjar irrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Diska li baqgħet popolari u fil-widna ta' kull Malti wawċi. Tnejn u 50 sena wara, fis-7 ta' Marzu tabret il-mewt tiegħu fl-età ta' 83 sena. Kutajjar twilet il-Belt Valletta fis-27 ta' Jannar tal-1941 u minn ċkunitu kellu x-xewqa li jikseb isem għalih innifsu fix-xena mużikali. Sa minn età żgħira kien imur jiġri mal-banet ta' tijuh. Joe ta' wkoll bosta kunċerti kemm f'pajjiżna kif ukoll f'pajjiżi lil hinn bħall-Awstralja u l-Ġappun. Kemm kimna minn mewġi taħt sema tqil, kemm imwiet u kemm ċaħdiet. Kienu ukoll ħassem f'Ġensna, l-ewwel rock opera Maltija li għadha popolari sallum il-ġurnata. Min barra l-mużika kienu ukoll iħobb il-futbol fejn lab fost oħrajn mal-Belt Hamlun Spartans u St. George's. Fost in-nies li kienu miegħu f'diversi esperjenzi kien hemm is-sur Mast Paul Abela li qata biċċa kbira minn ħajtu jimxi id-fit mal-karriera ta' Joe. One News ħal-kummenti tiegħu bdieqa f'leħnu Paul qalilna li Malta tilfet ikona u se jibqa' jiftakru bħala bniedem li ma jaqta' qalbu qatt. Li kellu Joe kellu enerġija kbira jiġifieri. Dejjem se nagħmlu, ġifieri u kien dilettant tal-biga ħafna li dejjem konna ngħidu pereżempju sa nisbaħlek ta' jekk it-tip ta' ċajt ma kien ħafna rispett lejn xulxin qatt ma kien jaltarbu, qatt. U dejjem looking forward naħseb li Malta tilfet ikona kbira tal. Bla dubju ta' xejn isem Joe jibqa' mnaqqax fl-istorja wara li ħassem fit-tieni edizzjoni tal-Malta Eurovision Song Contest flimkien mal-kantanta Helen Mikallef. Helen tennit li l-vuċi ta' Joe baqgħet soda anke fl-aħħar snin ta' ħajtu e kif irrakkuntat kif 3 snin ilu reġgħu ġeddew il-memorji ta' tfulithom fuq il-palk tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija Mużika Mużika. Fil-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar. Ara kemm konna d-nażar! Helen ridet tgħaddi messaġġ lil Joe u b'qalba maqsuma b'din l-aħbar selmitlu bis-sentenza Till we meet again. Niftakar ħafna affarijiet pereżempju backstage qabel ħriġna u kien eċitat ħafna u jiena xejn. God bless, il-kanzunetta ħarġet tajba ħafna. U għadhom uħobu għazallum fil-fat u dejjem dak jgħidli Joe għax l-aħħar li kantajna flimkien kienet mużika. Tlifna stilla. Dejjem għal xulxin, dejjem flimkien, fl-imħabba ma' u dik li fekk ma jkun ħadd kemm intom ħajt għax dejk it-kon ferħat.